L-4 filgħodu BirdLife Malta ippreżentat kwerela lill-Kummissarju tal-Pulizija. Dan wara li aktar kmieni din is-sena resqet protest ġudizzjarju fil-qorti brabta mad-deċiżjoni li huma sejħu illegali tal-Prim Ministru Robert Abela li jpoġġi r-regolatur tal-kaċċa taħt il-Ministeru għal Għawdex. Dan il-pass ittieħed peress il-liċenzji tal-kaċċa ħarġu mill-Ministeru għal Għawdex, meta skont il-liġijiet ambjentali kollha ta' Malta, il-Ministeru għal Għawdex m'għandu l-ebda dritt legali biex joħroġ dan id-dokument. Dan ifisser li l-liċenzji huma invalidi u kull min ħareġ għal kaċċa skont il-BirdLife qed jikser il-liġi. Għalhekk din l-għaqda ambjentali qed titlob lill-Kummissarju tal-Pulizija jieħu l-miżuri kollha li tagħtih il-liġi sabiex jirtira l-liċenzji tal-kaċċa ta' dawk in-nies li f'dawn il-ġimgħat ħarġu biħġarhom għal kaċċa. Il-President ta' BirdLife Malta Daryl Grima u l-Kap Eżekuttiv Mark Sultana spjegaw li din l-evidenza ċara li akkwistat BirdLife Malta tikkonferma kif id-deċiżjoni li l-kaċċa u l-insib jgħadu taħt il-portafol tal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri saret bl-aktar mod ċar biksur tal-liġi. Għalhekk il-Pulizija qed tintalab tieħu azzjoni biex tiżgura li b'mod immedjat kull min qiegħed joħroġ għal kaċċa b'liċenzja mhux valida jitressaq il-qorti skont kif tistipula l-liġi tal-ambjent ta' Malta. Intant b'reazzjoni għal dan, il-Kap Eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia qal li min-naħa tagħhom huma qatt ma appoġġjaw l-irregolaritajiet li jsiru. Anzi enfasizza li l-ordni pubblika għandha tieħu azzjoni fejn tara li qed isiru dawn l-irregolaritajiet. Lino Farrugia saħaq li lura fl-2009 fil-Qorti Ewropea huma rebħu dritt li tiġi applikata deroga biex tkun tista' ssir il-kaċċa fir-rebbija.